Insemmilkom, l-għada tal-esplużjoni fi triq Kanon Kubonniċ il-Ħamrun kulħadd jitkellem minn seta' kien fil-mira tal-bomba li tpoġġiet f'karozza. Il-bomba splodit ftit wara li Kid Galja ta' 31 sena kien għadu kemm wasal Antommu bil-van Fiat Fiorino. Il-pulizija teskludi l-fatt li fil-mira tal-bomba kien hemm is-sewwieq tal-van. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jaħrab milli jgħid jekk iħossux imbarazzat bil-konklużjonijiet tar-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar iż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa li hu u l-membri tal-Kabinett ilhom jieħdu mis-sena 2008. L-Awditur Ġenerali fost l-oħrajn ikkonkluda li din iż-żieda kienet esperjenza imbarazzanti u tagħti eżempju ħażin. Il-Gvern naqas milli jistabbilixxi policy strateġiċi għall-użu aħjar tal-ilma u enerġija, naqas milli jħares il-konsumatur u naqas milli jilliberalizza s-settur tax-xiri tal-fuels biex minn dal-monopolju ikun jista' jdaħħal aktar taxxa. Dan ħareġ f'konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Partit Laburista fejn 4 kelliema Laburisti elenkaw kif il-budget imħabbar għas-sena d-dieħla ma laħaqx l-aspettattivi tan-nies fl-oqsma tas-saħħa, ambjent, riżorsi u utilitajiet. Il-Pulizija da qed tipprova tistabbilixxi min il-persuna li l-bieraħ filgħodu qatlet u salbet ġeru rasu l-isfel fil-Mosta. Fl-aħħar sigħat sar magħruf li l-kalligrafija fil-messaġġ imħalli l-bieraħ kienet l-istess kalligrafija tal-messaġġ imħalli f'kassimili eżattament ix-xahar li għadda. Nhar is-Sibt id-distributuri tal-gass ser jistrajkjaw daw wara li huma baqgħu ma laħqux ftehim mal-Gvern fuq diversi punti fosthom is-sistema multiflet illi jridu jaħdmu biha d-distributuri. Il-qorti kkundannat l-ispettur tal-VAT Mewitelajn 6 xhur ħabs wara li sabitha ħatja li rċivit flus biex tagħmel pjaċir persuna li ġie minnha. Liliana Galja nstabet ħatja ta' korruzzjoni biex tagħti vantaġġ il siewa. U fl-aħħar netta issa kampanja ta' reklamar li tnedit mill-kumpanija ta' ħwejjeġ Taljana Benetton ħolqot kontroversja sħiħa. F'dil kampanja ta' reklamar il-kumpanija immanipulat ritratti ta' persuni magħrufa fosthom tal-Papa Benedittu 16, ibuż l-Imam Eġizzjan Ahmed El Tayeb. Dak kien kollox għalissa. Aktar dettalji fil-bulettin tas-7:9 fuq 1. Għal-kumplament tal-jum tal-ħamis it-tem se jkompli msaħħa viżibilità ġeneralment tajba, riħ ħafifa l-moderat l-aktar mill-vant li jsir moderat lokalment moderat għal ftit qawwi, baħar ħafifa l-moderat li jsir moderat imbagħad ftit li xejn. Temperaturi l-ogħla 17 grad, l-inqas 13, tal-baħar 21 grad Celsius, indiċi UV ta' 3.